Il-prodott tal-bdiewa lokali tpoġġa fi żvantaġġ hekk iddikjara l-editorjal tal-ġurnal tal-General Workers Union l-Orizzont meta fil-ħarġa ta' tnejn analizza l-ftehim li sar ma' supermarkets dwar il-prezzijiet u l-ħtieġa li jkun hemm sensittività lejn il-prodott lokali. F'din l-iskema li fassar Roberta Bela sabiex jipprova jikkontrolla l-oli tal-ħajja minflok inċentiv għax-xogħol tal-bdiewa lokali, il-Gvern għażel li jżomm stabbli l-prezz tal-ħaxix iffriżat u warrab kompletament il-prodotti li ġej mill-eliqi tagħna. Il-ġurnal tal-General Workers Union stqarri li l-Gvern kellu joqgħod attenti li ma jpoġġix il-prodott lokali fi żvantaġġ ma' dak importat. Bil-Ministru tal-Ekonomija jġib l-iskuża li l-ħaxix mhux se jorħos għaliex huwa staġjonali. Ħajkun prezz stabbli fuq numru ta' prodotti. Il-ħaxix frisk mhux qed ngħidu isma' tikkonsmax il-ħaxix frisk u mur fuq il-friżat, xejn affattu, imma kulħadd jaf li l-ħaxix frisk minnu nnifsu huwa staġjonali. L-editur tal-Orizzont ifakkar li għalkemm ir-ristoranti qed jagħmlu minn kollox biex jippruvaw iservu prodott ta' kwalità filwaqt li jżommu l-prezzijiet baxxi kemm jista' jkun għalihom din qed tkun sitwazzjoni impossibbli. L-Orizzont isemmi l-fatt li bħalma l-konsumatur qed jissikka ċ-ċintorin quddiem l-isfida enormi tal-oli tal-ħajja u l-familji bilkemm qed jaslu sal-aħħar tax-xahar, ir-restoranti wkoll spiċċaw fl-istess sitwazzjoni. Bil-ġurnal jgħid li dan ifisser biss inqas bejħ għall-produtturi lokali.